Il-ħadd it-tajjeb, illum 26 ta' Mejju, is-solennità tat-Trinità Qaddisa, niċċelebraw il-komunjoni bejn il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu f'Alla wieħed. U aħna, bħala dixxipli, imsejħa sabiex nipparteċipaw f'din l-għaqda hekk sabiħa. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Ġesu Nazzarenu f'Taslima immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw il-Kappillan u l-Pirjol tal-Kunvent Patri Claudio Borċ flimkien mal-Patrijiet tal-Komunità Dominikana u l-Provinċjal Patri Vince Mikallef. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Wata ferħ kbira li qiegħed hawnhekk fil-parroċċa ta' Ġesu Nazzarenu ġewwa Taslima. Dan it-titlu sabiħ li jfakkarna fl-isem tal-Iben ta' Alla magħmul bniedem Ġesu imma wkoll ir-raħal fejn trabba Nazzarenu. Wara kollox fuq il-logħda tas-salib dak kien it-titlu tiegħu Ġesu Nazzarenu Sultan tal-Lut. Aħna insejħu lilna nfusna insara mill-istess tal-kelma Nazzarenu Nisrani ġejja minn Nazzarenu minn Nazret. Aħna wkoll Nażrin għalhekk insara. U qegħdin nagħmlu festa sabiħa u kbira llum lill-Alla l-imbierek li aħna fil-bidu ta' din il-quddiesa sellimnielu bismu. Għax bdejna din quddiesa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Kemm ħaġa sabiħa dan is-sinjal tas-salib li jgħaqqad. Is-sinjal tal-fidwa tagħna, is-salib ta' Ġesu. U fl-istess ħin isellem l-isem ta' Alla nnifsu, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nixtieq insellem mod speċjali llum grupp sabiħ ta' żgħażagħ li għandhom bżonnijiet speċjali, aħna ngħiduhom special needs, imma kont qed nirrifletti mhux ukoll kemm aħna għandna bżonnijiet speċjali.
U għalhekk San George preka qudiem Alla allimna nitolbu din it-talba qasira ngħidu ilu llum fil-festa tat-Trinità Qaddisa. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Sinjur Alla, ngħiduha flimkien. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U tal-boħra li għallimna San George, preka kienet din u ngħidu wkoll fil-festa ta' Trinità Qaddisa, grazzi Sinjur Alla u għaffirli Sinjur Alla. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġiel. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier, int bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qdusija. U rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġib. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u nadduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixi Santa flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: staqsi l-żminijiet tal-imoddi, żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art. Fittex minn tarfa l-ieħor tas-sema u wara kienx hemm ġrajja hekk kbira bħal din, jew qatt instemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li sema leħen Alla jitkellem minn ġonnar bħalma smajt int u baqa' ħaj. Jew qatt xi Alla fittex li jagħżel għalih il-poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'ġubijiet, b'taqbid, bid qawwija u bid-drieħ merfuħ, b'emejjel kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu l-mulej Alla tiegħek. Mela kun naf illum u żomma f'moħħok li l-mulej hu tassew Alla, kemm fil-għoli tas-sema, kemm hawn isfel fuq l-art u li m'hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq, int u wliedek warajk, ħalli tgħix żmien twil fuq l-art lil mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu flimkien. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-drittu s-sewwa bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Bil-kelma tal-mulej saru smewiet
u b'nifs fomm u tiżjin kollu tagħhom. Għax hu tkellem u kollox sar, u ordna u kollox seħ. Ħin il-poplu li għażel wirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, il-poplu l-mulej għażel wirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna nbatu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-mulej ma'kom, eluq l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-11 id-dixxiplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ma Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom ħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej.
għamlu disċipli mill-ġnus kollha. Din hija l-istedina ħerqana ta' Ġesu li smajna fil-Vanġelu għal-festa tal-lum. U għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Mela il-kmand ta' Ġesu huwa mhux biss ix-xandir tal-bxara tajba u li aħna l-insara f'kuntatt mad-dinja nattiraw iżjed nies għall-familja ta' Ġesu, imma wkoll li bil-qawwa tiegħu aħna u l-umanità nidħlu fil-ħajja ta' Alla li huwa mħabba, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Għax dan ifisser li titgħammet fisser li jkollok esperjenza. San George Preka kien inħobb juża din it-tixbiha bħal ħuta tom fl-ilma. Bl-Ingliż full immersion, li inti tgħix falla bħal ħuta li tom fl-ilma. U meta Ġesu jitkellem fuq din l-immersjoni totali li wieħed jodos fil-ħajja ta' Alla, lill-Alla jagħtih dan l-isem, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Alla wieħed, imma li fl-isem tiegħu hemm 3 persuni, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-Missier jissejjaħ Missier għax għandu Iben. L-Iben jissejjaħ Iben għax għandu Missier. U l-Ispirtu Santu huwa l-imħabba li taqqadhom. U l-mulej Alla urjina minnu billi bat lill-ibnu bniedem bħalna u taħt l-isem ta' Ġesu, Ġesu ta' Nazzaret, Ġesu Nazzarenu, u batu wkoll l-Ispirtu Qaddis tiegħu biex ikun ta' għajnuna. Aħna nafu minnu Alla għax Alla wera lilu nnifsu billi ħa inizjattiva biex ikun ta' għajnuna ta' fejda lina. Aħna ndunajna li għandna l-Iben tiegħu meta batu bniedem bħalna, f'kollox minn barra fid-dnub. Aħna ndunajna li l-Ispirtu Qaddis tiegħu huwa l-imħabba li għandu għall-Iben u l-Iben li għandu għall-Missier meta rċivejna wkoll il-qawwa tal-Ispirtu Santu għall-maħfra tad-dnubiet, għat-trasformazzjoni tad-dinja. Issa nixtieq illum ninsisti magħkom l-aħwa fuq xi ħaġa li smajna mit-tieni qari tal-Apostlu Missierna fl-ittra tiegħu lir-Rumani. U mbagħad ngħidilkom għaliex nixtieq li nifhmuha tajjeb din il-kelma ta' Pawlu l-Apostlu Missierna. Jgħidilna hekk: intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied li bih aħna nistgħu nsejħu u ngħidu Abba Missier. X'qed jipprova jgħidilna l-Apostlu Missierna l-aħwa? Li l-fidi tagħna mhijiex fidi bbażata fuq il-biża', ngħix ħajja tajba għax nibża minn Alla, jew nibża mill-infern bħalma kultant jippruvaw ibbeżżawna, imma jiena nimxi tajjeb u nobdi lill-Alla għax araft li huwa Missieri u jħobbni.
fejn hemm l-imħabba m'hemmx biża'. Għax l-imħabba tkeċċi kull biża'. Mela meta ngħidu li d-don tal-Ispirtu Santu huwa l-biża' ta' Alla jfisser li jiena lil Alla nittrattah ta' Alla li hu. Mhux ta' pulċinell li jaqdini meta rrid jien, jisu ġugarell. Dak huwa li jkollok il-biża' ta' Alla li inti imu tal-li hu, ta' Alla li hu. Ma mhux titwerwer minnu. Illum jiena nitlob fuq il-poplu tagħna din it-talba tal-ħelsien, il-ħelsien mill-biża', mit-terrur ta' Alla. U nagħmilha b'mod ċar, għax kultant nisma' jvenven ma' widnejja kliem anke minn sħabna li ta' parsi jafu suppost aħjar li jitterrorizzaw il-poplu tagħna balla l-imbierek u b'ħafna derijiet u qlajja tal-bluat. Temruhomx. Iġġalux li dik tkun il-fidi tagħna mibnija fuq il-biża' u t-terrur u d-derrijiet u l-fantażiji. Illum nagħmlu festa għal Alla li huwa mħabba. Ġust fil-verità tiegħu. Imma ħanin fil-qawwa u fl-omnipotenza tiegħu. Hekk tgħid it-talba tal-Knisja fil-festa tal-lum. U Alla missier intibat fid-dinja il-kelma tal-verità li hija Ġesu u l-Ispirtu tal-Qdusija, l-Ispirtu Santu. U rejtna il-misteru tiegħek tal-għaġeb, li huwa misteru ta' mħabba, ta' ħniena, ta' modrija. Nitolbu l-mulej jallimna inħossu l-bżonn tiegħu. U nerġa' nagħlaq bit-talba sabiħa ta' San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Issa, kif tafu aħna kull nhar ta' Ħadd nistqarru l-fidi tagħna. U l-fidi tagħna l-ewwel hija l-fidi falla l-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Mela nqumu bil-wifqa u llum nistqarru b'mod speċjali, bil-qalb il-fidi tagħna falla li huwa mħabba. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin bil-misteru sabiħ tal-imħabba ta' Alla, il-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu. Ejjew nitolbu li aħna nibqgħu dejjem ngħixu fil-bżonn u għad-dell tal-imħabba tiegħu. Nitolbu Trinità Qaddisa Alla wieħed,
id-don tal-paċi fost il-popli, fil-qalb tagħna fostna bħala soċjetà. Nitolbu għal kull wieħed waħda minna il-mulej jaf il-bżonnijiet speċjali li għandna. Il-mulej jagħtina fil-ħina tiegħu dak kollu li għandna bżonn. Nitolbu. Daw il-ġranet li għaddew miet il-papa tal-kappillan, jismu Karmenu, nitolbu ħafna ruħu u għal-mejtin kollha biex il-mulej ħaddanhom fil-ħniena u l-modrija tiegħu jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali b'mod speċjali nitolbu għal fejqan minn kull biża'. Nagħmlu mument ta' talb fiskiet. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamil minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sina. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna imma x'fi 3 persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li int arraftna u aħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu.
Ek fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw 3 persuni f'natura waħda, mażulin mhux xulxin u ndaqs fil-kobor. Dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu jtennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismirtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qassam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek:
Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u l-ħaruf tal dan li neħid nubit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-kappillani il-komunità kollha tal-Patri Dominikani li jieħdu ħsieb u jgħixu nel-parroċċa ta' Ġesu Nazzarenu ġewwa ta' Sliema nsellem lill-komunità kollha u b'mod speċjali wkoll lill-ħbieb tagħna grupp sabiħ ta' żgħażagħ li għandhom bżonnijiet speċjali u jfakruna wkoll li aħna wkoll il-koll kemm aħna għandna il-bżonnijiet speċjali tagħna. Kulħadd quddiem Alla huwa maħbuba. U din il-festa sabiħa li qegħdin niċċelebraw illum lill-Alla l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej minn issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fis-solennità tat-Trinità Qaddisa mill-Knisja Parrokjali ta' Ġesu Nazzarenu f'Taslima. Din il-Knisja ġiet ikkonsagrata fl-1895 u 8 snin wara ġiet fdata lil Patrijiet Dominikani. Fl-1973 saret Knisja Parrokjali u s-sena li għaddiet iċċelebrat il-50 sena parroċċa. Il-parroċċa toffri bosta servizzi pastorali fosthom laqgħa tal-grupp ta' żgħażagħ b'diżabilità kif ukoll servizzi ta' djakonija minn grupp ta' nisa li jaħdmu fuq il-well-being fil-komunità. Infakrukom li din is-sena id-Dar tal-Kleru li tilqa' fiha saċerdoti anzjani jew morda qed tiċċelebra s-60 anniversarju mill-ftuħ tagħha. Kull min jixtieq isir volontier jew jagħti donazzjoni lid-Dar tal-Kleru jista' jżur knisja.mt/Dar tal-Kleru. Id-donazzjoni tista' tintbagħat ukoll permezz ta' ċekk indirizzat lid-Dar tal-Kleru il-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.